Kienu 6 xhur impenjattivi ferm għad-Dipartiment ta' Dwana hekk kif bejn Jannar u Ġunju wettqet ħidma ma taqta' xejn f'dak li għandu x'jaqsam ma' nfurzar. Fost l-iktar qabdiet notevoli kien hemm dik ta' iktar minn 9,900,000 sigaretta l-kutrabandu u 78 kilogramma tabakk. Inqabdu wkoll 8 kilogrammi kannabis, 2 kilogrammi kokaina, filwaqt li 19 pakkett mill-posta b'ammonti żgħar ta' droga ġew riferuti lill-Pulizija. Kien hemm ukoll 3 karozzi li ġew maqbuda u kif ukoll iktar minn 99,000 oġġett kontrafatt li fil-maġġoranza tagħhom kienu ħwejjeġ u żraben. L-infurzar wassal ukoll biex id-Dipartiment ta' Dwana jaqbad iktar minn 2,600 fliexkun inbit u xorb alkoħoliku, 84 kaxxa mimlija pipe fittings, 64 pakkett mimlija basktijiet tal-plastik u anke 3 ornamenti tal-ivorju. Dawn ir-riżultati ferm pożittivi waslu grazzi għal iktar minn 99,000 spezzjoni f'bagalji b'apparat ta' X-ray, iktar minn 9,500 container li ġew eżaminati bil-container scanner u iktar minn 12,000 tfittxija fiżika f'bagalji tal-passiġġieri. Dan filwaqt li 3,600 titjira intażlu għal spezzjonijiet estensivi u saru 2,400 spezzjoni għal flus mhux dikjarati fejn inżammu iktar minn 9,000 euro fi flus kontanti. Id-Dipartiment ta' Dwana wettaq kważi 1,300 spezzjoni fuq vetturi mal-wasla minn Sqallija li minnhom irriżulta li kien hemm 243 vettura li kellhom merkanzija x'jiddikjaraw. Kien hemm ukoll kważi 500 tfittxija fi ħwienet u 185 spezzjoni ta' sorveljar fil-port għal movimenti ta' kutrabandu tal-fuel li minnhom ġew elevati 54 kampjun għall-analiżi. Saru wkoll 81 tfittxija fuq il-persuni tal-passiġġieri mal-wasla tagħhom f'Malta, 42 operazzjoni ta' tfittxija konġunti ma' spetturi tal-VAT u Pulizija, 20 tfittxija abbord ta' ajruplani mal-wasla fl-ajruport u 24 operazzjoni ta' tfittxija fis-swieq miftuħa.